Il-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta, Cassar White, spjega li l-istress test u l-asset quality review li jsaru mill-Bank Ċentrali Ewropew kienu determinati li jidentifikaw minnu fih dawk il-banek li ma kienux f'sikkithom biex dawn iżidu l-kapital. Waqt Breakfast News fuq One, Cassar White stqarr li dan ma kienx biss eżerċizzju ta' relazzjonijiet pubbliċi sempliċiment biex iserħu ras negozjanti Ewropej li l-ekonomija hija b'saħħitha. L-importanza tiegħu għall-ekonomija hija ħafna, hija kbira. Investitur l-ewwel ma jħares qabel jinvesti hija kemm hija soda l-ekonomija tal-pajjiż fejn se jinvesti u kemm huma sodi s-sistema bankarja. Dawn l-investituri ħafna minnhom kollhom bżonn jisselfu, allura importanti li jsibu banek li huma approachable. Il-Bank Malti BOV, l-HSBC u id-Deutsche Bank il-koll għaddew mill-iskrutinju tal-Bank Ċentrali Ewropew. Il-Kap Eżekuttiv tal-Bank BOV tkellem dwar l-andament tal-ekonomija Maltija. L-ekonomija tagħna baqgħet tikber brata ola minn ta' ħafna pajjiżi fil-żona tal-Ewro u naħseb jiena li dan qed isaħħaħ is-sistema bankarja f'Malta u fl-istess ħin is-sistema bankarja qiegħda kull ma tmur iktar issostni l-tkabbir tal-ekonomija. Stqarr madankollu li l-ekonomija qed tieħu xejriet ġodda. Industri li qabel kienu jisselfu ħafna mill-banek illum naqsu fl-importanza tagħhom, filwaqt li qed jinbtu opportunitajiet oħra. Opportunitajiet li jeħduna lilhen mill-Ewropa. Pajjiżi bħal Franza, l-Ingilterra, il-Ġermanja stess u l-Italja, u naturalment anke Malta qegħdin inkunu interessati biex naraw fejn jistgħu jsiru tip ta' joint ventures f'dan il-każ maċ-Ċina, però hemm pajjiżi oħrajn, hemm il-pajjiżi fil-Middle East. Cassar White stqarr li kull pajjiż li jrid jattira l-investiment lejh irid ikollu sistema bankarja soda filwaqt li jibqa' flessibbli. Irridu nkomplu bl-istess determinazzjoni li fejn hemm bżonn isir it-tibdil irid isir. Għax jekk ma jsirx it-tibdil u mbagħad nibdew naqgħu lura pajjiżi oħrajn jibdew jgħadduna.